Kull Ministru fil-Kabinett ta' Robert Abela huwa responsabbli għal falliment kbir tal-Gvern fis-sigurtà tal-poplu u għal konsegwenzi kbar ekonomiċi u soċjali li se nbatu lkoll minħabba din it-tieni mewġa. Dan qalu fi sqarrija l-Avukat Bernard Grech li huwa wieħed mill-persuni li ddikkjara l-interess tiegħu għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech qal jekk kif l-ebda pajjiż fid-dinja ma kien lest għal din il-pandemija, din it-tieni mewġa kibret bla kontroll, b'nuqqas serju u bl-irresponsabbiltà ta' gvern li ħsiebu biss biex jippoppa flok jaqdi id-dmir essenzjali tiegħu lejn in-nies. U qal li l-Gvern falla bil-kbir f'dan il-qasam u dan bla ma jista' jwaħħal f'xejn u f'ħadd iktar. Bernard Grech saħaq li għal darb'oħra isem pajjiżna reġa' ġie imżeblaħ bi skandli oħra fejn rajna kif l-eks konslu Malti għal Xangaj għal Dokutajer qed jiġi akkużat b'ħasil ta' flus u dħul minn attivitajiet kriminali. Dan minn barra ir-riżenja tal-Avukat Ġenerali Peter Grech li naqas li hu azzjoni f'diversi każijiet. Għalhekk fid-dawl ta' dan kollu hemm bżonn li tintrefa' responsabilità politika. L-Avukat Bernard Grech sostna li l-Partit Nazzjonalista jrid li l-ġid jinqasam bejn kulħadd u mhux bejn il-ftit tal-qalba, fejn f'pajjiżna ma tibqax ħaġa normali li kuljum nisimgħu bi skandlu ġdid. Huwa temm jgħid li lkoll kemm aħna rridu nerġgħu nibdew nħossuna kburin li aħna Maltin.